Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Edin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għal Vittoria u Joseph Tewma. Xtieq infakkarkom ukoll li llum l-ewwel ħadd tax-xahar il-ġabra tkun ġabra speċjali għall-ispejjeż tad-dar tal-irtiri tas-santwarju u għalhekk nitlobkom li tkunu ġenerużi bħal dejjem, possibilment titfgħu għall-inqas €1. Ħuti ejjew inkomplu l-mixja tagħna f'dan l-avvent biex nilqgħu l-preżenza ta' Alla fostna. Il-kelma li tagħti l-ħajja, il-kelma li tmexxina. Dawn il-ħsibiet f'moħħna fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejjew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ħanin li tista' kollox. Għamel li xejn fid-dinja ma jfixkilna, aħna nħaffu biex niltaqgħu ma' ibnek. Iżda għatina l-erf tas-sema biex nissieħbu mal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Jiġġudika l-imsejknin skont il-ġustizzja. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Qatt toħroġ fera mit-sok ta' Ġesse, qatt tinbet rimja minn eruqu. Fuqu jistrieħ l-ispirtu tal-mulej, l-ispirtu tal-erf u d-den, l-ispirtu tal-għaqal u l-qawwa, l-ispirtu tal-erf u l-biża' tal-mulej, u l-għaxqa tiegħu fil-biża' tal-mulej. Ma jiġġudikax skont ma jidher fl-għajnejn, u ma jagħtix sentenza skont ma jisma', iżda jiġġudika l-imsejknin skont il-ġustizzja u jagħti sentenza skont is-sewwa lill-fqajrin tal-art. Isewwa il-kiefra bix-xettru ta' fommu u b'nifsu ftehh joqtol il-ħażin. Il-ħiżim ta' ġenbejh tkun il-ġustizzja u l-fedeltà il-ħiżim ta' qaddu. Il-lupu jibda jgħix mal-ħaruf, il-leopard mal-gidi u jiraw flimkien l-oġol u ferħ l-jum, daqsxejn ta' tfajjel li suqhom. Il-baqra u l-ors jiraw flimkien u l-friħ tagħhom flimkien jistrieħu. L-jum bħal gendus jikol it-tiben, it-tarbija tal-ħalib titlieb fil-ħofra tas-serb u t-tifel miftum idaħħal idu fil-bejta tal-lifa. Ma jagħmlux aktar deni u anqas sara fuq il-muntanja qaddisa kollha tiegħi, għax mimlija il-art bl-arfin tal-mulej, palma l-baħar u miksib l-ilmijiet. Imbagħad jiġri f'dak il-jum li l-er ta' Ġesse jieqaf bħala sinjal għall-popli li ilu jfittxu l-ġnus u l-amara tiegħu tkun imsebħa. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħar lill-Alla. Sarm sponsorjali ngħidu flimkien tħaddar fiehmu il-ġustizzja, ngħidu flimkien tħaddar fiehmu il-ġustizzja. O Alla, għati lis-sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek lil bin is-sultan biex jiġġudika lil poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq l-imsejknin tiegħek, ngħidu flimkien tħaddar fiehmu il-ġustizzja. Tħaddar fiehmu il-ġustizzja u slim kontran sa ma jintemm il-qamar, jisalta minn baħar sa baħar u minn xmara sa truf l-art, ngħidu flimkien tħaddar fiehmu l-ġustizzja. Għaxu jeħles lil-fqir li sejjaħlu, l-imsejken li m'għandux min jgħinu, iħenna d-dajjef u għal-fqajjar, il-ħajja tal-fqajrin isalva, ngħidu flimkien tħaddar fiehmu l-ġustizzja. Ismu jibqa' jissemma l-dejjem, idum ismu sakemm iddum ix-xemx, bih jitbirku l-ġnus kollha tal-art, il-popli kollha jsejħulu ħini, ngħidu flimkien tħaddar fiehmu l-ġustizzja. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti,
Kull ma nkiteb fl-iskrittura fl-modi inkiteb għat-talim tagħna biex bis-sabar u bil-faraġ li tatina l-iskrittura aħna jkollna it-tama. Alla li minnu ġej kull sabar u faraġ jagħtikom il-grazzja li tkunu fehma waħda bejnietkom skont Kristu Ġesu biex b'fom wieħed u b'qalb waħda tfaħru lill-Alla u missier Siedna Ġesu Kristu. Għalhekk ilqgħu lil xulxin bħalma Kristu wkoll laqa lilkom għall glorja ta' Alla. Jiena ngħidilkom li Kristu sar għaddej tal-lut ċirkonċiżi minħabba l-fedeltà ta' Alla biex iseħħu l-wediet li jagħmel lill-patriarki u biex il-pagani wkoll ifaħru lill-Alla minħabba l-ħniena tiegħu bħalma hu miktub. Għalhekk jiena nfaħrek fost il-ġnus u nanni tifħir ismek. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. it-triq tal-mulej, id-drittaw il-modijiet tiegħu, il-bnedmin kollha jaraw is-salvazzjoni ta' Alla. Il-mulej ma'kom qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dawk il-jiem der Ġwanni l-Battista jippriedka fid-deżert tal-Ludija u jgħid: Indmu għax is-salġna ta' smewwiet waslet, għax għalih kien ingħad permezz tal-profeta Iżajija meta qal: Leħen ta' wieħed jgħajjad fid-deżert, ħejju it-triq tal-mulej, iddrittaw il-modijiet tiegħu. Dan Ġwanni kellu fuqu libsa ta' xar tal-ġemel biħżien tal-ġild madwar qaddu u l-ikel tiegħu kienu ġradijiet u wasel selvaġġ. U kienet tmur għandu Ġerusalemm u l-Ludija kollha u mill-nħawi kollha ta' madwar il-Ġordan u kienu jitamdu minnu fi xmara Ġordan huma u jistqarru dnubietom. Kif ra bosta Fariżej u Saduċej ġejjin għal magħmudija tiegħu għalilhom: Ja nisa lill-lifat, min urikom kif għandkom taħarbu mill-korla li ġejja. Għamlu mela frott xieraq ta' indiema u taħsbux li tistgħu tgħidu fikom infuskom għandna missier lill-Abraham. Ngħidilkom li Alla minn dan l-istess ġebel jista' jqajjem ulijiet Abraham. Il-mannara ġa tresqet ma' is-siġra u għalhekk kull siġra li ma tagħmilx frott tajjeb titqaċċat u tinxteħed fin-nar. Jien ngħid għalija nammitkom bl-ilma għall-indiema, imma min ġej warajja huwa aqwa minni u ma jistħoqlix inġorr il-qorq tiegħu. U jammitkom bl-Ispirtu Santu u n-nar. Il-midra qiegħda fidu biex iġerri l-qija tiegħu u jiġbor il-qamħ fl-imħażen, imma t-tiben jinħarqu b'nar li ma jintefjiex. Il-kelma tal-mulej.
Naqralkom nota pastorali mibgħuta mill-isqfijiet tagħna. Nipproteġu kull ħajja umana b'għoża kbira. Il-festa tal-Immakolata Konċizzjoni li niċċelebraw nhar il-ħamis li ġej 8 ta' Diċembru hija festa għażiża ħafna għalina l-Maltin. Hi festa li għandha messaġġ importanti wkoll fl-istess kelma li tant għandha tifsira konċizzjoni għax tfakkarna li aħna niċċelebraw lil Marija mill-ewwel mument ta' tnissejl tagħha. Hi bla teba mill-ewwel mument ta' tnissejl tagħha. Fl-istess festa hemm din id-dikjarazzjoni ċara li l-ħajja umana hija għażiża mill-ewwel mument tagħha. Meta aħna nitkellmu fuq il-għoża tal-ħajja mill-ewwel mument ta' tnissejl u r-rispett lejn id-dinjità ta' din il-ħajja li bdiet, ma ngħidux hekk għax hija l-fidi li tgħidilna li hemm ħajja umana mill-konċepiment jew għax il-Knisja tgħidilna hekk. Hija x-xjenza li turina u tgħidilna din. Anke sken tat-tarbija fil-ġuf turik l-iżvilupp gradwali tal-ħajja umana meta it-tarbija għadha ma twildietx. Fil-ġuf hemm xi ħadd u mhux xi ħaġa li tgħidilna l-fidi, però hi biex nożżu din il-ħajja li bdiet għaliex kull ħajja hija don ta' Alla. Fid-dawl ta' dan irridu nuru it-ħassib kbir tagħna rigward l-emenda li qed tiġi diskussa bħalissa fil-Parlament u li jekk tiġi approvata iddaħħal l-abort f'Malta. L-emenda proposta ma titkellimx biss fuq is-sitwazzjoni ta' li tkun f'periklu li tmut minħabba tqala tagħha. Nafu li meta jkun hemm periklu ta' dan it-tejp, it-tobba dejjem jippruvaw jisalvaw lill-om u lit-tarbija. U meta ma jirnexxilhomx isalvaw it-tnejn, isalvaw lill-om. Kull meta sar hekk tul is-snin qatt ma nħolqu problemi legali l-ommijiet jew għat-tobba. Ma kienx hemm bżonn ta' tibdil fil-liġi biex l-om tkun salvata jekk tkun fil-periklu tal-mewt. Imma l-emenda proposta iddaħħal xi ħaġa ġdida. Titkellem fuq is-sitwazzjonijiet fejn mhux il-ħajja tal-om tkun fil-periklu, iżda s-saħħa tagħha u tipproponi li tista' tħares is-saħħa billi toqtol ħajja umana ġdida. Dan ifisser abort. L-istorja ta' qatt ta' pajjiżi turina li l-abort daħal propju blużu ta' din il-kelma saħħa kif qed jiġi propost fl-emenda. Din hija ħaġa serja ħafna. Aħna nafu li fejn is-saħħa teħtieġ kura għandha tingħata kull kura meħtieġa u fejn l-omm għandha bżonn l-għajnuna għandha tingħata kull appoġġ li teħtieġ. Imma m'għandekx toqtol ħajja umana biex tħares is-saħħa ta' xi ħadd. Meta wieħed jinnega d-dinjità tat-tarbija fil-ġuf, il-pedament tar-rispett lejn id-dinjità ta' kull bniedem, inkluż tal-mara u tal-professjonisti, jitfarrak. Nixtiequ nagħmlu appell ħerqan biex insemmu leħinna b'mod ċar favur il-protezzjoni tal-ħajja f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissejl tagħha sa tmiem naturali u f'kull waqt tagħha. Nagħmlu appell speċjali lil dawk li jġorru fuq spallejhom ir-responsabbiltà kbira biex jiddeċiedu rigward l-emenda biex l-għażla tagħhom tkun favur il-ħajja u mhux favur il-mewt. Nitolbu ħafna lill-Omna Marija, l-Immakolata Konċizzjoni, li dejjem tfakkarna fil-ħajja li tibda sa mit-tnissejl biex tidħol għalina u tenna ħalli dejjem u kull waqt nipproteġu kull ħajja umana
bozza kbira. Charles J. Scicluna, Arċisqof ta' Malta, Anton Teuma, Isqof ta' Għawdex, Joseph Gallia Kurmi, Isqof Awżiljarju ta' Malta. Bdejna il-quddiesa billi daħlet il-kelma tal-Alla f'nofsna u tpoġġiet fuq l-artal mejda. Għaliex? Għaliex fuq il-mejda tad-dar x'impoġġu? Ninġabru madwara biex nieklu dak li l-om tipprepara b'tant imħabba u tpoġġih fuq il-mejda għas-saħħa tal-familja. Dan hu li tfisser dik il-purċissjoni li jagħmilna fil-bidu, mhux biex nagħmlu purċissjoni jew biex inżidu xi ħaġa, imma biex tfakkarna tassew li jekk jiena u int irrid ngħix spiritwalment, irrid ngħix anke umanament ta' bniedem veru, jeħtieġ li jien din il-kelma ta' Alla Nikola issir parti minni, issir parti mill-ħajja tiegħi. Il-Vanġelu tal-lum eżjes ħansemmi biss punt wieħed. Għandna lil San Ġwanni il-Battista li diġà eluf ta' snin qabel il-profeta Iżajija iħabbaru u jgħid: leħen ta' wieħed jgħajjat fid-deżert, ħejju it-triq tal-mulej iddrittaw il-modijiet tiegħu. F'kelma waħda, għal mentalità li tikkonverti ifisser tintebaħ. Propjament tfisser terġa' ddur lura għax tintebaħ li tlift id-direzzjoni ta' ħajtek, li intlift waqt li inti miexi. U għal poplu ludi li tikkonverti jfisser tintebaħ li inti żbaljajt fil-ħajja għax fil-ġemp poġġejt il-kelma ta' Alla u bdejt timxi fuq il-kelma tiegħek innifsek jew fuq il-kelma ta' bniedem bħalek. U allura hemmhekk inti jintlift. U l-kelma konverżjoni jfisser erġa' lura u għati widen għall-kelma ta' Alla. Issa din xi ħaġa li intom il-ġenituri min jaf kemm il-darba għamiltuha ma' awliedkom. Kemm twissuhom? U għalfejn twissuhom? Għalfejn tibdilhom l-attenzjoni? Mhux għax tħobbuhom? Mhux għax triduhom li jkunu aħjar minnkom? Kemm sagrifiċċji tagħmlu? U kemm weġġat iqanqlu fikom meta taraw li dawn uliedkom il-kelma li jintom ettulhom jarmuha, ma jagħtux każ. Infatti ħafna drabi meta jkunu żgħar xi jiġrilhom xi ħaġa imbagħad jiġu jibku ħdejk, normali. Ma xi tkun il-kelma tiegħek. Jimmetlekx li ħatwaġġa, jimmetlekx toqgħod attent, jimmetlekx li biex tgħaddi mill-eżami trid tistudja. Dan aħna nagħmluh bejnietna. Imma kemm drabi aħna dan aħna ma nagħmluhx mal-kelma ta' Alla. Jien nixtieq niġbed din l-attenzjoni ftit fuq il-kelma li jgħid Ġwanni Iżajja għal profeta Ġwanni.
ma jgħidx il-kelma ta' Ġwanni ġiet fid-deżert, imma jgħid vuċi. X'differenza hemm bejn vuċi u kelma? Il-vuċi huwa ħoss. Anke annimal għandu l-leħen tiegħu, għandu l-ħoss tiegħu, imma m'għandux il-kelma. Għaliex il-kelma? Għaliex San Ġwan ġie u l-appell tiegħu mhuwiex il-kelma li waslilna il-kelma tiegħu u sempliċement vuċi li permezz tiegħu Alla inqeda biex ikellimna. U San Ġwan qed jgħidilna sempliċement tħallux, għatu widen, tagħmlux mill-kelma ta' Alla vuċi. Imma ilqa l-kelma tal-Alla, u xi tfisser nilqa l-kelma tal-Alla? Dak li intom il-ġenituri tgħidu ħafna drabi l-uliedkom. Imma ismani waħda. U iwa qed nisemek. Ma dak ma jfissirx li qed tisma'. Fiex jfisser li qed tisma'? Meta jien dak li jgħidulek twettqu. U għalhekk il-kelma ma tibqax vuċi, issir xi ħaġa ħajja. Li lilek iġġalek taġġixxi tgħix dak li qed tgħidlek il-kelma. Dan huwa eżies l-Evanġelju. Ejjew nitolbu hekk il-mulej Alla jagħtina l-qawwa tal-Ispirtu Santu biex il-kelma ta' Alla ħares qatt ma tibqa' fuq dan il-ktieb biss. Kull min qara anke jien il-Vanġelu kif spiċċajna medniex dejn l-istorja ta' Ġesu, dejn dak li ġara 2000 sena ilu, imma għedna il-kelma tal-mulej. Mena il-mulej dal-għodu wissieni, il-mulej dal-għodu kellimni. Issa jien nista' nagħmel żewġ għażliet. Jew bħal tifel ċkejken ta' rasu wibsa li forsi ma jifhimx anke l-importanza ta' dak li jgħidlu Alla u jgħidlu u iwa tkellem, imma xin noħroġ minn dak il-bieb nagħmel ta' rasi, nagħmel l-rejt. Jew inkella meta noħroġ minn dak il-bieb din il-kelma li qalli il-mulej għamlu mela frott xieraq ta' indiema. Tistgħu tgħidu lilhom għamlu frott xieraq, indmu, erġgħu lura, erġa' lura u ibda għejx il-kelma tiegħi. Dan nibda nwettqa. Jew nitolbuh tassew l-Ispirtu Santu jagħtina dan il-kuraġġ li l-kelma ta' Alla natuwa widen. Intom araw ftit u nispiċċa b'dan l-eżempju. Il-kelma tiegħi, il-kelma tiegħek hemm momenti fejn tagħmel il-ġid u momenti fejn tweġġa' lill-oħrajn. Jew kif jgħid il-Papa Ġwanni il-Papa Franġisku ħafna drabi jgħid aħna bi kliemna noqtlu jew insawtu lil xulxejn. Għaliex l-istess kelma li toħroġ minn ilsienek minn ħalqek xi drabi tagħmel tant ġejt u xi drabi tagħmel tant ħsara. Meta tagħmel il-ġejt? Meta l-kliem li jiena ngħid ikun imbuttat, imdawwal u mmexxi mill-imħabba ta' Alla. Imma meta jien fija hemm ir-rabja, hemm l-egoiżmu, warrabt lil Alla, allura minn kliemi u minn fommi ikun biss kliem li jweġġa' li jferi jew joqtol. Jew nitolbuh verament hekk il-Alla
biex minn fomna aħna wkoll nisselfu il-vuċi tagħna tissellef il-kelma ta' Alla għax min għandu l-Alla f'qalbu ifejjaq, jagħmel il-kuraġġ, jgħin lil ħaddieħor. ħatkun il-kelma ta' Alla għalhekk, il-kelma ta' faraġ, ta' fejqan, ħatkun il-kelma ta' Alla li tmexxina anke f'mumenti ta' qtieħ il-qalb, f'mumenti ta' dalma. Għaliex il-kelma ta' Alla hija spirtu u ħajja. Umma bil-wifqam u nistqarru il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu Mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li jum imweġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika. Nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejja uħuti jeżies nersu quddiem il-Mulej b'qalb niedma u fiduċjużi f'imħabtu inresqu it-talbiet tagħna. Nitolbu biex il-Knisja bil-qawwa tal-Ispirtu Santu tkompli bil-ħidma tagħha li twassal il-kelma ta' Kristu, kelma li tfejjaq, kelma li tagħti l-ħajja lill-bnedmin kollha. Nitolbu għall-mexxejja ta' pajjiżna biex ma jagħmlux il-liġijiet li bihom tiġi miċħuda il-ħajja tat-tarbija fil-ġuf. Nitolbu għalina l-koll sabiex f'dan iż-żmien tal-Avvent ikun żmien li fih niġġeddu fl-impenn tagħna u fix-xhieda tal-ħajja nisranija billi nagħtu widen għall-kelma ta' Alla. Nitolbu f'dan iż-żmien tal-Avvent ħadkun għalina l-Verġni Marija l-Għalliema tal-ħajja biex bħala aħna nisimgħu u nilqgħu il-kelma li titħabbrilna. Nitolbu fiskiet nresqu it-talbiet tagħna. Ilqa' talbna Mulej u għatina l-Ispirtu tiegħek biex iqawwina u hekk inkunu nistgħu nisru għal miġja tiegħek int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem.
jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Taffi mulej il-korla tiegħek u l-qajt tal-pumli u s-sagrifiċċju tagħna u fejn ma jwaslux il-merti tagħna għatina l-għajnuna jent fil-ħniena tiegħek bi Kristus Jedna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li jint ħejjejt minn qabel. Fetħilna triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darba oħra fis-sebħ tiegħu niksbu bid-dieher il-premju li issa qegħdin nistennewh bit-tama għaliex inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġel qaddisin kollha, mal-qtajja kollha tas-sema, aħna ntennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dussija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi jinħabru l-mewtijek mulej sama tiġi. Għalhekk aħna namlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu
Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed li lna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Sejrin nitolbu ngħidulu tiġi saltnatek u kif tiġi s-saltna ta' Alla fostna. Is-saltna ta' Alla tiġi fostna meta jiena u int nagħti widen għal kelma tiegħu. U għalhekk ejjew nitolbu u ngħidu. Missierna li inti f'ismewit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil-min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrid, iżdeħ li isna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilina u l-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħariex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u laqda li jint trid fija, jint li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Iżdej kelma waħda, ruħi tkun fejn. Ġisem ta' Kristu jħarsna.
Nitolbu. Issa li ħadna dalli kel tas-simam fiċ-ċokontana nitolbuk mulej biex bissem li nieħdu f'dan il-misteru tallimna nqisu bilaqa lis-siwi tal-ħwejjeġ tad-dinja u norbtu qalbna mal-ħwejjeġ tas-sema. Bi Kristu siedna. Namlilkom xi avviżi. Il-festa tal-Immakulata nhar il-ħamis hija l-festa għażiża tal-Kunċizzjoni. U għalhekk f'dan is-santwarju lejliet il-festa ġifieri nhar l-erba' fis-sitta sejjer ikun hawn velja ċkejkna, mument ta' talb bi preparazzjoni għal din il-festa li jimbagħad titkompla bil-quddiesa tal-festa tal-Kunċizzjoni fis-6:30 ta' filgħaxija. Fis-sitta jkun hawn il-velja, fis-6:30 tibda il-quddiesa. Imbagħad il-ħamis, il-jum tal-Kunċizzjoni il-quddies ikun hekk. Filgħodu fis-7:30, fit-8:30 u fil-10. U quddiesa oħra fil-għaxija fis-6:30. Nħeġġukom biex jew inħarsu din il-festa għażiża ta' Omna Marija bil-quddiesa kif ukoll bit-talba tar-Rużarju. Namlulkom appell biex min jista' intom tafu anke b'dak li ġara propju il-bieraħ dik il-fabbrika li waqgħet u hemm numru ta' persuni l-isptar qegħdin jieħdu l-kura u għalhekk anke il-provista tad-demm hija urġenti għax naqset. U għalhekk min jista' jagħti d-demm inħeġġuh biex illum imur fil-berġa tax-Xewkija u jagħti d-demm. Jista' jmur sassija ta' wara nofsinhar. Fuq l-artal tal-ġenb hemm issa wkoll lesta s-siġra tal-miliet jew aħjar is-siġra tal-karità. Għax x'inhu miliet mingħajr il-karità tagħna. U għalhekk inħeġġiġkom biex f'dawn il-ġranet li ġejjin tibdew iżżejnu dik is-siġra billi taħta tpoġġu rigali u affarijiet tal-ikel għal familji li huma fil-bżonn biex nagħtuhomlhom anke qabel il-miliet. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.